Hija evidenti l-firda bejn il-Labor tal-passat u dak tal-futur. It-timbrati hekk minn Roberta Bela nnifsu f'intervista li ta' fl-aħħar jiem meta mistoqsi dwar il-kandidatura ta' Jason McAuliffe għal deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Huwa evidenti illi fih dan il-Partit Laburista mhux kulħadd kuntent illi Jason McAuliffe qed jerġa' jittanta jiġi elett fit-tmexxija tal-Labor dan wara li bejn l-2003 u l-2009 okkupa il-kariga tas-Segretarju Ġenerali Laburista, ikkaratterizzata mit-telfa elettorali tal-2008 u l-ġlied illi kellu ma' George Abela, missier il-Prim Ministru Roberta Bela. Ma' Times of Malta u l-illum diversi ministri u uffiċjali tal-Labor saħqu illi il-ħatra ta' McAuliffe mill-ġdid fit-tmexxija Laburista taf tfisser telfa elettorali ċerta għalihom. Għaliex, skont huma, Jason McAuliffe huwa partiġan wisq, bniedem illi jifret minn flok jaqgħad persuna li ġib l-interessi tal-partit qabel kollox, inkluż dak tal-pajjiż. U ċar illi Roberta Bela tilef il-kontroll tal-faxxa ta' Joseph Muscat bil-Gazzetta Malta Today tirrapporta illi Muscat u sħabu iridu jerġgħu jirbħu mill-ġdid il-kontroll fuq il-Partit Laburista. Lura f'Mejju, il-pajjiż diġà kien xhieda tal-qasma li hemm fih dan il-Labor meta l-istess Jason McAuliffe flimkien ma' Manuel Kuxkieri u Charlon Guder sejħu massa nies quddiem il-binja tal-qorti biex jagħtu sosten lil Joseph Muscat u marru kontra l-ordnijiet tal-Prim Ministru mexxej Laburista. Issa Bela b'rabta ma' Jason McAuliffe qed jgħid illi l-Partit Laburista ma jistax iħares lura imma l-quddiemu li meta żmien qed ikun spiċċa terġax tiġi lura sarja ċaraw tonda l-istess McAuliffe. Nirridu dejjem nibqgħu nkunu dak il-moviment li jappella għal middle ground li jappella l-faxxa ta' ħaddiema tagħna. McAuliffe jappella għal middle ground. Dak iridu jagħmluh il-ġudizzju jridu jagħmluh. Il-ġudizzju jridu jagħmluh id-delegati u jiena jkolli vot bħal m'għandhom id-delegati li nista' ngħidlek l-istess risposta d-domanda li saqsejtni aktar qabel, l-arloġġ ma jimxiex blura għaddejjem il-qudiem jimxi. Implikazzjoni li nista' ninterpreta illi ma tridx il-Jason McAuliffe bħala deputat mexxej. Din l-interpretazzjoni tiegħi jekk jien żbaljat illi jien żbaljat. Il-domanda u r-risposta tiegħi inti għamilt li domanda fil-kuntest ta' persuna, jien għamiltlek tajtek risposta li għalija tot b'mod ġenerali. Meta żmienek u l-kontribut tiegħek tkun tajtu, terġax tiġi lura. Sqarrija illi numru ta' deputati Laburisti iżda mhux kollha jidher illi qablu magħha fosthom is-Segretarju Parlamentari Kita Zopparditanti fejn qal illi ma jistax ikun illi dak illi ma kienx tajjeb u twara fl-2009 sar tajjeb illum. Asma evidenti li komplet tidher anke mill-waħdiet illi qabżu għal Roberta Bela u qalu li jinsabu wara fosthom il-Ministri Chris Bonnet, Owen Bonnici, Clifton Grima u Clint Camilleri li qal illi ma jridx jitlef l-elezzjoni u waħt il-mara ta' Roberta Bela. Alison Zerafa-Ċivelli illi Oroċi Laġeb qalet illi jinsabu maqodin wara l-mexxej. Sqarrijiet viżibilment sfurzati biex jgħattu l-inkwiet li hemm fil-kuruturi taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. F'intervista fil-ħarġa tal-ħadd tal-Gazzetta Illum, Jason McAuliffe qal li għandu relazzjoni tajba ma' Roberta Bela li huwa propju il-mexxej tiegħu. Surrealment jumejn ilu l-istess McAuliffe qal li tkellem ma' Bela qabel xeħet il-kandidatura tiegħu minkejja li fl-istess waqt fuq il-medja Bela tax jifhem illi ma jridx li d-delegati jivvotaw lilu. Intant, f'din l-istess intervista wieħed jista' jikkonferma dak illi qalu uħud mill-uffiċjali Laburisti, ċoe illi McAuliffe jara l-interessi tal-Labor biss. Tani kif mistoqsijek l-iskandli tal-Panama Vitals u l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia ħallohux effett fuq il-partit tal-Labor, McAuliffe wieġeb illi għajr għal-kwistjoni Vitals brabta ma l-iskandli l-oħrajn il-Labor rebaħ l-akbar elezzjonijiet ġenerali. Dan fil-waqt illi tem jgħid li se jibqa' jiddefendi lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat.